Dawn Giuseppe u Helen, il-ġenituri ta' Sina, il-vittma ta' traċedja tan-naxxar. Dakinhar tal-inċident, missier Sina ikun ftit pass il-bogħod mid-dar ta' bintu. Qudiemu jara l-esplużjoni. 10 passi kien baqgħin biex nawsal għandha. Kont intir magħhom ukoll. Xin jisma' l-esplużjoni, Giuseppe jkun irid jidħol biex jara fejn bintu, biex ifittex il-bintu. Fajkant waqf. Imbagħad rġajt lura. U nhar id-djar niżdin. Għadt it-tifla qiegħda taħt il-don. Mort biex nara, kien hemm is-superintendent Brinkat, tifhem qal li arġa' lura sejbi. Għandi t-tifla hemmhekk, għattu rrimmur, għaddi hemm in-nur iktar xieħu. U ġew l-ambulanzi minnu fejħ u l-bildun, mbagħad ma rajtx iktar xejn. Biddaħħu għandi kien hemm, tifhem, nisma' d-diskors tan-nies, u riħa ta' polvri, u potazza u imbarazz, jew xejn. Giuseppe jaqta' qalbu u jibda jgħid li t-tifla qatlu wielu. Dik qatlu wieli. Dak sparaw bil-senter, sparaw bil-murtal. Inti fehma ċarat il-bors ta' ġabel imwaqqa, titlaqiel hemm teħt. Teħt qed naruh imwaqqa. Dok laħat dok laħadna. Helen, omma tkun għadha ma taf b'xejn. ġidan għalli Sina għadlek isejħa x'imkien, għadlu ma għadli xejn li sejħa x'imkien, għadlu għandha ġib li l-kotta żgħur. U abjad sejġ, għadlu joġa xi ħaġa jien. Tipprova ċempel li Sina. Sina ma tweġibx. Sa ta' nċempel, ma jispondinix il-telefon, nċempel il-telefon, ma jispondinix. U bat fl-ħara ta' nċempel il-Peter, ma jispondinix Peter. U Peter ma jispondinix, ma kallu s-saxħa. Jispondini raġa ġawi, wieħed mill-ġit ta' toħtut. Għalija naqasaw għalina, għatlu tajli qalbi ġara xaħġa. Għax ħsara kbira u għat id-dar ta' Sina. Għatlu mela l-esta t-tifla mirdum, bazgur mirdum. Sina tkun mejta. Helen tajdilna li Sina kienet l-unika tifla wara 3 korrimenti. U bad ġit Sina. Mela kolleżament ġit Sina. Mbagħad mhux qed da sekk issa. Għatlu d-ditani u din nkomplu. U issa l-unika tifla li kellhom ħadu ilha. U xtijat għattiħu ġit sajjata fil-blazzi xorobili. L-unika wahda li kelli. L-unika fjura li kien baqali. U l-msajkin intfall li ħallit. U rajhu, dak bidu jitsabbew u futur għalla jaf ma xixin taħu. Giuseppe jgħidilna li Sina kienet ħobbhom bimħabba kbira. Il-ħin kellu għassa tiegħi. Tiġi fit-8 ta' bil-lejl u r-roġel. Jarawni, tifhem, tiġi fl-4:30. Tifhem bitfażżar. Tara kif tagħmel biex tarranġa bidi tattaruni bil-fors. Helen tgħidilna li t-tfal kien min għalihom li ommhom marita. U kienet se tfiq. Dak xkej kien nimsir kien nitħassara ħafna hu. Għadhom żgħar, waħda tal-4 snin u nofs, kważi 5, li ħor 9 snin. Bil-forsi daħalna għadha t-tifla. T-tifla minn għalija li l-mami weġġat. Meta l-għadha tkellimna għalt li ma fejjax ma' nanna. Għalt li marret għand il-bambi. Għata dik għed għand il-bambi nsabi, għalt li għand il-Madonna u kol, għal dik kienet tixalla il-Madonna. Giuseppe u Helen illum spiss jipprovaw ikellmu lil bintom Sina. Imma Sina ma tkellimhomx lura. Sina x'ngħidilha? Tlob ħafna żewġek, tlob ħafna tfal biex it-tfal ma jbatux u tlob għalina għalija waqt nissierek. Ħankomplu nifilħu, nikkombattu naqra. Nitkellem magħha ma twieġibniex. Għax waħħalta ma' garderobba. U qdiemi. Bil-billa xen nistamba noħroġ dajja. U binur nkellemha. Pero nħossa li tkun slani, meta nitkellem magħha. Ma nħoss dik il-għabbi għabek. Nħoss ċertu għek, serenità. Sambillet furis. Tara d-daħħa ta' wiċċa.
tara l-kollu ta' wiċċa sabiħ. Tara fjura. U d-dibek. Imma ma tuġibnix. Kif kienet tuġibni meta kienet id-dor? Giuseppe jħossu dispjaċut, għax f'qalbu għandu ferita li musa tagħlaq. Għandi ferita minn ġewwa. Għandi għandi baxxa bl-istunku tiegħi. Tifhem? Li ma tistux tmur. Ma tistux ninsawu li raqat. Jgħaddu kam jgħaddu snin. Xinna laqajna jgħan ninsa. Tifhem? Għaxin kont mort ħadajja. Xien ma kelli xliefa, u għalli kelli l-ħin, immur għanda. Dik m'għandix nista' nagħmel. Sallum, Helen u Giuseppe għadhom jistħajlu lil bintom ġejja. Jisni nisħaħ għadaj li ma xikalla ċavatta biex tidħol. U nisħajla tiftaħ jinfataħ il-bib, tibqa diħlam ġew. Ma sejġi l-lum jiftaħ il-bib. Jgħallek ma. U missier Sina jgħidulna illi kieku kien possibbli jagħmlu minn kollox biex jaraw lil Sina. Milli għandi ġejdi inti julhom. Kieku tista' tiġi. Naqra li għandna. Isma' xejn. Flus x'inhu ma? Ma rrid xejn ħalli flila. Minkejja kollox, Helen lesta taħfer lil min ikkaġuna il-mewt ta' bintu. Jekk firtlu xortax ma taħfillewx ma tagħmel xejn. Issa nbilli tobħodu. U nbilli it-tifla ġejja.